wieħed raġel kellu żewġ tfal id-dar. Iż-żgħir jrid jitlaq minn daru għalli li missieru qabel ma mar. Missier tieni ġidi irrid nitlaq bot mid-dar. Immur infittex xortija dak li se nagħmel huwa l-aħjar. Meta ssib ruħek darek mal-ħajt fl-lejli twal bl-arqat tinduna li fil-missier li inti ħallejt tista' ssib l-għajnuna. Wek pajjiż imbiegħed fejn li ben iż-żgħir kien mar. Hemm berbaq ġidu fil-fruqa u f'wiċċ il-bluqa daqqu l-imrar. Mitluq siket waħdu fit-toqol tal-ħsieb idub li ben il-ħali mnikket għaliex fil-ħtija ħass fis id-dnub. Meta ssib ruħek darek mal-ħajt fl-lejli twal bl-arqat tinduna li fil-missier li inti ħallejt tista' ssib l-għajnuna. Missieri u bafsa taqsim il-qalb nurih is-soba tal-ħtija ngħidlu mal-biki tnejd il-qalb. Missier jiena nqastek u tnibt kontra s-sema u l-art. Issa ġejt nitlob bil-maħfra bla ma jistħoqli f'darek inġbart. Meta ssib ruħek darek mal-ħajt fl-lejli twal bl-arqat tinduna li fil-missier li inti ħallejt tista' ssib l-għajnuna.